Hija the best picture li inti tista' tagħti l-pajjiż barrani. Ukoll inħarsu lejn dan is-surplus bħalissa li tagħti image ta' ekonomija b'saħħitha fejn wieħed biex jinvesti għandu mera tajba, għandu provi li x-xogħol sejjer tajjeb u naħseb dik hija il-foundation ta' kull min irid jinvesti fil-pajjiż. Il-fatt li hemm surplus dejjem qed jafda li l-gvern se jagħmlu dawn l-istrutturi biex l-ekonomija tibqa' sejra b'saħħitha kemm jista' jkun. Il-fatt li kulħadd jikkontribwixxi għall-ekonomija sewwa l-employer, sewwa min jinvesti, sewwa anke l-ħaddiema. Din hija kollha parti minn ċirku sħiħ li isaħħaħ l-ekonomija u l-ambjent tal-pajjiż biex dawn ir-riżultati jintlaħqu. Nixtieq li jkun interpretat u jibqa' fis-soċjetà Maltija bħala xi ħaġa sostenibbli. Pereżempju, semmejna l-linja ta' povertà li għandna fil-pajjiż li issa tnaqset anke bin-nofs. Jekk wieħed jinvesti hemm biex itella l-employability tal-ħaddiem, anke l-ħaddiema li qed jaħdmu, jekk dawn il-flus forsi jistgħu anke jiġu investiti għal dan il-għan, nies li llum qed jaħdmu f'ċertu livell jistgħu anke il-klima tipprometti li anke javvanzaw il-qudiem.